Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Ġosi u Margaret Gallia. Llum eżiesa djoċesi tagħna hija ġurnata importanti. Hija lejliet l-ordinazzjoni episkopali tal-Isqof Anton Tewma, li sejjer jiġi ordinat isqof propju għada fil-5:30 fil-Knisja fil-parroċċa tax-Xewkija. L-ewwel insara eżies hija tradizzjoni antika u sabiħa li kienu jakkumpanjaw lill-isfijiet jew anke lis-saċerdoti tagħhom lejliet l-ordinazzjoni b'ġurnata ta' talb u sawm. Jiena nixtieq nissuġġerijilkom ejjew hekk illum, anke jekk forsi ma tarx naslux biex insummu, imma l-inqas nagħmlu xi sagrifiċċji. Ejjew inresquh fit-talb tagħna. Ejjew illejla wkoll ninaqdu miegħu mid-djar tagħna fil-velja ta' talb li sejjer imexxi propju l-Isqof Mario Grek għall-Isqof Anton. Din il-velja ta' talb tistgħu issegwuha fuq il-mezzi soċjali kollha tad-djoċesi jew anke fuq Shake TV. Insellem ukoll dalgħodu il-tant pellegrini, il-tant anke emigranti li jsegwuna permezz tal-internet kemm mill-Awstralja, Ingilterra, Kanada u postijiet oħra. Għalhekk ejjew inħossuna lkoll magħqudin flimkien bħala knisja ċkejkna, knisja ta' Għawdex li qiegħda tiddedika dan il-jum ta' talb għall-Isqof maħtuf tagħha. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti kebbist lil San Bernard Abbati ħeġġa kbira għal darek biex idawwal u jħeġġeġ il-Knisja tiegħek. Għatina li bit-talb tiegħu aħna nimtlew bl-Ispirtu tiegħu u ngħixu dejjem bħala awliet id-dawl bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel, dan jgħid il-mulej, jien inqaddes ismi l-kbir imkasbar minnkom fost il-ġnus li f'nofskom kasbartuh u l-ġnus ikunu jafu li jien il-mulej meta nuri qdusiti fikom quddiem għajnejkom oraklu tal-mulej. Noħodkom minn fost il-ġnus u niġma'kom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom f'artkom u nrox fuqkom il-masafi u tistaffew mit-tniġġis kollu tagħkom mill-idoli kollha tagħkom insaffikom u nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida nqiegħed ġo fikom u nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka u nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-praċetti tiegħi u tħarsuhom u tagħmru fl-art li tajt lil missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jiena nkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Inrox fuqkom il-masafi u tistaffew mit-tinġis kollu tagħkom.
inrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tniġġis kollu tagħkom. Oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu tiegħek. Flimkien inrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tniġġis kollu tagħkom. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni lil-mitimbin nagħallem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Flimkien inrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tniġġis kollu tagħkom. Lilek ma jogħġbukx is-sagrifiċċju, nofrulek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi hu Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobjena ma twarrabiex u Alla. Rox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tniġġis kollu tagħkom. Alleluja, alleluja. Illum la twebsux qalbkom, iżda jsimgħu leħen il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' qabad ikellem il-kbarat tal-qassisin lill-Fariżej bil-parabboli u qalilhom: Is-salta ta' smewwiet tixbaħ lil wieħed sultan li jagħmel festa għat-tieġ ta' ibnu u bagħat għall-mistednin mal-qaddejja tiegħu biex jiġu għall-festa, imma dawk ma ridux jiġu. Reġa' bagħat qaddejja oħra u qalilhom: Ejdu lill-mistednin, ara, il-mejda tiegħi lesta. Il-barrin u l-oġiela imsenna diġà maqtula u kollox lest. Ejjew għall-festa. Iżda dawk ma tawx każ min mar il-għalqa, min għan-negozju tiegħu u l-bqija qabdu lill-qaddejja tas-sultan, żebilħuhom u qatluhom. Is-sultan inkorla ħafna u bagħat is-soldati tiegħu qeret lil dawk il-qattila u ħarqilhom il-belt tagħhom. Imbagħad qal lill-qaddejja tiegħu: Il-festa mħejjija, imma l-dawk ma kinitx ta' min jistedinhom għalija. Mela morru f'salib it-toroq sejħu għall-festa l-kull min issibu. Dawk il-qaddejja ħarġu fit-triqat u ġabru lil kull min sabu ħżiena u tajba u s-sala imtliet bin-nies għall-mejda. Mela jidħol is-sultan ħalli jara min kien hemm fuq il-mejda u hemmhekk lemaħ wieħed li ma kienx liebes għall-festa tat-tieġ u qallu: Ħabib, dan kif tħalt hawn u m'intix liebes għad-festa? Dak dbikkem. Imbagħad is-sultan qal lil dawk li kienu qegħdin iservu: Qortulu riġlejh u ydejh u għadbuh il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażejż ta' snien. Għax ħafna huma msejħin imma ftit il-magħżulin. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jgħidilna li Ġesu qabad ikellem lill-qassisin u l-kbarat u l-mexxejja tal-poplu ludi b'din il-parabbola. Il-parabbola tas-sultan li jħejji l-ikla għall-poplu tiegħu. Tajjeb niftakru li Alla ħafna drabi Ġesu ixebbaħ lilu nnifsu propju mal-arus li jrid juri l-imħabba tiegħu lejn l-arustu li hija il-Knisja, il-komunità ta' dawk li jemmnu. U għalhekk dan jurija dejjem anke bil-festa tat-tieġ. Interessanti dik il-frażi li jgħid lil qaddejja: Morru għejdu lill-mistednin tiegħi.
il-mejda lesta. Kemm nagħtu kwas aħna kif qegħdin naċċettaw dan l-invit li l-Mulej jagħmlilna. Tgħiduli għalfejn qed jagħmlilna l-invit. Għal xiex aħna mistednin. Għal din l-ikla l-Ewkaristija. Mhux ta' bxejn f'kull quddiesa is-saċerdot jgħidilna dawn il-kelmiet ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Qegħdin naċċettawha din l-istedina ta' Alla. L-Ewkaristija, il-quddiesa. Qegħdin nersqu lejha b'sens li aħna il-mistednin, b'sens ta' rikonoxximent li Alla ħejja għalija u għalik l-ikla tiegħu. Jew qed inkunu bħal dawk li kienu ta' ġewwa il-poplu ludi li ma nagħtux każ l-istedina għax għandi x'nagħmel, għax għandi x-xogħol, għax għandi affarijiet oħra. Inħalli inwarrab l-istedina ta' Alla u nfittex impenji oħra. Jew meta mmur, bliema sens qed immur. Dak is-sens ġo fija li jiena l-mistieden qed immur imħejji li jibes anke jien il-libsa tat-tieċ, jew qed immur sempliċement għax imdorri, jew għax qed nibża li nagħmel id-dnub. Il-Mulej qed jistedinna li bejnietna aħna u hu min-naħa tagħna, għax mhux min-naħa tiegħu, min-naħa tiegħu huwa dejjem ġeneruż magħna. Huwa dejjem jistedinna, huwa dejjem iħejji l-ikla għat-tieċ għalina. Imma min-naħa tiegħi jien kif qed nersaq għandu. Ejjew nitolbuh din il-grazzja. Ejjew nitolbuh li aħna narfu nifmu u nilqgħu b'sens ta' ġenerożità u imħabba l-istedina li hu jagħmlilna ta' kuljum biex insibu momenti fejn nistgħu niltaqgħu miegħu. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Umu bil-wifqa qegħdin għal din l-ikla għax kienu l-istedinna. F'mument ta' kull ikla il-mistednin jitkellmu mal-mistieden. U dan huwa il-mument meta aħna rresqu anke it-talbiet tagħna. Nitolbuk Mulej għall-Knisja imqazza tiegħek. Għamel li hija tkompli tkun bħal qaddejja tiegħek li tixteret mad-dinja kollha biex tistieden il-bniedem għall-ikla tiegħek. Nitolbuk Mulej biex tagħti l-Ispirtu tiegħek ta' den, ta' mħabba, ta' qadi lill-Isqof Anton li għada sejjer ikun ikkonsagrat għalik bħala ir-raj spiritwali għalina. Għatina raj skont il-qalb tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina il-koll biex narfu napprezzaw l-istedinijiet li inti tagħmlilna ta' kuljum fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Nitolbuk Mulej għaż-żgħażagħ tagħna biex huma wkoll imnebħa mill-Ispirtu tiegħek jarfu jilqgħu is-sejħat li inti tagħmlilhom u jwieġbu b'ġenerożità u b'imħabba. Nitolbu. Nitolbuk Mulej biex minn dan is-santwarju bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu l-ewwel qabel kollox dbirek lill-Isqof Maħtur tagħna. Għati l-qawwa u qaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna.
il-qamulej dawn it-talbiet li poġġejna quddiemek. Inti taf dak kollu li għandna bżonn qabel ma aħna stess nitolbulek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-kobor tiegħek mulej se nofrulek is-sagrament tal-Għaqda u s-sliem. Aħna u nġeddu bit-tifkira ta' San Bernard Abbati, magħruf għat-tagħlim u l-ħidma tiegħu u għat-ħabbrik bla qiegħda biex iġib il-Għaqda fost il-membri tal-Knisja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il-fuq. Nizzuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Bernard inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġlu l-Qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex joġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u bid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Għatina mulej li nitwettqu dejjem bil-qawwa ta' tqarbina imqazza li għamilna fiċ-ċelebrazzjoni ta' San Bernard Abbati biex bis-saħħa tal-eżempji tiegħu u fid-dawl ta' twissijiet tiegħu nitkebsu bl-imħabba ta' Kristu, il-verb tiegħek magħmul bniedem li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Natikom l-aħħar informazzjoni dwar l-ordinazzjoni tal-Isqof Anton Tewma. Il-lejla fl-Istitut tal-Familja ġewwa r-Rabat fit-8 ta' filgħaxija sejra issejr velja ta' talb lejliet l-ordinazzjoni tiegħu. Il-velja li se titmexxa mill-Isqof Mario Grek fija wkoll barra talb jiġu imberkin is-simboli, is-senji ta' dak li jagħmel l-Isqof, il-baklu, il-mietra, iċ-ċurkett li jimbagħad jiġi jimlibbes bihom propju għada waqt l-ordinazzjoni. Biex tkunu tistgħu tafu anke t-tarif ta' x'ifissru dawn il-ħwejjeġ fuq il-website ta' Djoċesi jew anke tas-Santwarju ta' Pinu hemm it-tifsira ta' dawn is-simboli kollha. Il-velja sejra ssir minħabba l-kundizzjonijiet li qegħdin fihom sejra ssir fil-magħluq b'numru limitat ta' persuni. Jiġri ma nistgħux nattendu. Imma aħna mistiedna il-koll biex insegwuh u ninaqdu miegħu bil-mezzi tat-telekomunikazzjoni jew anke permezz ta' Shake TV. Għada imbagħad il-velja tal-lejla tkun fit-8. Għada imbagħad l-ordinazzjoni sejra ssir fix-Xewkija fil-5:30. U din ukoll hemm numru limitat ta' nies u għalhekk inħeġġukom biex issegwuha minn fuq it-televiżjoni TVM2 li se jxandar il-funzjoni kollha kemm hi. Fuq kollox inħeġġiġkom biex nakkumpanjawh bit-talb u bis-sagrifiċċji tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ejdu 3 Avamarijiet għal bżonnijiet tal-Isqof Anton. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.